Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Ferrara Casa, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Kimbo, distributed by Fasens Beverage Imports Company, Pizza Hut, Valletta Glass, Majoka Spas. Savor the flavor at Pizza Hut, where our love for pizza meets perfection. Indulge in a variety of pizzas with 3 irresistible crusts. Create your own masterpiece or enjoy the best of both worlds. Visit our website, pizzahut.com.mt or our stores. Kylie Coleiro, welcome, grazzi tal-li ġejt. Grazzi inti tal-istedina. Mela, Kylie, inti brand new mommy, tajjeb. Eżatt. Kantanta. Eżatt. Palissa għadek qed tistudja u studjajt, spiċċajt il-masters. Studjajt, bdejt bil-ħajr diploma l-Università, u mbagħad kompli bil-masters u għedha l-aħħar sena. Fil-business, tajjeb. Eżatt, business management, eżatt. Content creator, u iva, naflit id-dejja, imma msomma. Speċita. U mara mimlija b'ħafna enerġija pozittiva li kif najdu bil-Malti biex dbiħ, tajjeb. Dikja, l-ewwel ħaġa li laqtitni minnek, għajnejk, ikelmuk, taf kif tiltaqa' ma' xagħat għajnejk kollha pozittiva ħafna, tidher bniedem allegruża u pozittiva, però jiena minn dal-podcast xi kultant nipprova nuri dik il-persuna mhux forsi dak li jaraw in-nies ta' dak il-ħin fil-mument. Wara kull persuna dejjem hemm storja. U meta ltqajna inti mill-ewwel għatli u kif semmejta isa it's nothing. Inti meta kont żgħira u jiena di ma nistax nifhimha. Kont tiġi bullied. U jiena nispera li llum il-ġurnata naf li l-bullying għadu jeżisti, imma nispera li llum il-ġurnata hawn naqra iktar kontroll min-naħa tal-awtoritajiet għax jisaw iktar awareness. Għalfejn kont bullied, x'kienu jagħmlulek, x'kien jiġri? Fimni, jessaċ, għalfejn, illum il-ġurnata ma tkunx għalfejn il-persuna għalfejn tkun ibbuljatek, imma fil-verità, aħna bdejna meta ngħid aħna, għax ovvjament kull min jafni. Sadik nista' nitkellmu ktar tard. Fil-medja, allura aħna bdejna żgħar, bdejna dejjem fuq it-televiżjoni, u sfortunatament kont inkun ħafna kritikata minn tfal stess, eżempju tal-klassi, għax inkun qed nidher fuq it-television. Jew inkella eżempju meta inkun ġo programm iridu jikkummentaw xi ħaġa biex iwaqgħuni għaċ-ċajt. Jew inkella safra anke homeworks, eżempju, kont inlest il-homework, eżempju, inqum filgħodu, nasal fil-klassi, nlest il-homeworks li kolli tal-lessons, niġu lura mill-assembly u l-homeworks ma nsibhomx. Jew inkella bħala ħbieb ma kienx ikolli ħafna, ħabiba waħda kien ikolli. U kemm il-darba ma' din il-ħabiba jekk tqum ma tiflaħx, konna nikkomunikaw biex jien ma mmurx. Biex ma tmurx skola. Spiċċa nkun waħdi. Huma affarijiet li jien llum il-ġurnata ngħid l-ħares it-tifla tiegħi tgħaddi minnhom għax ma nafx naqbad nagħmel għax niftakar id-dwejjaq li kont inħoss. U dik kienet xi ħaġa ġifieri permanenti, hekk f'ċertu ġifieri ilha dejjem intertajta u biddilt l-iskejjel li ġifieri u dejjem waqgħid f'din is-sitwazzjoni ta' bullying, ġifieri l-mam il-primarja bidlet ili. Imma mhux neċessarjament għax kont bullied, inbidlet isa sitwazzjoni tal-ħajja tagħna
li kelli nbiddel l-iskola, għax l-iskola li kont immur ma kienx hemm sekondarja, mbagħad lajt mill-primarja, mort ġo skola oħra fejn tajt eżami biex inkun nista' mbagħad immur skola sekondarja. Imma dejjem sibt? Dejjem sibt il-min jubbuljani, għax jiena dejjem tifla nilħoq isni kwieta, għalkemm nidher fuq it-tikonna nidru minn dejjem fuq it-televiġen. Hemm ħafna nies li jassumu għax inti tidher fuq it-television inti forsi kiesħa u l-mod kif titkellem. Konfidenti, forsi overconfident. Vent għal mbagħad kien hemm is-sitwazzjoni ta' meta mbagħad ħija daħal fil-Eurovision ġi fit-tielet post, eżempju bdew qattaw il-posters dak iż-żmien kien l-invoke il-posters. Kont isibhom qattejn fuq il-mejda. It's not nice. Għat li ġili jisir u xaħġa jpodġu eżempju tal-best friend tijaj kienet kella pocket. U jinti nkun ida kemmu sabiħ dal-pocket għaxin il-verita anka jek nara l-ek xaġa sabiħ, jint l-ek il-lallu kemmu sabiħa. Automatikament niħu pjaċir nikkomplimenta. Ma jfessirx li rrit nuħodilek. Mxek. Issa, kont t-tila nibqa niftakar kella pocket vera kien cute, bħafna stilel. Dejjem nejda kemmu sabiħ dal-pocket, dejjem nejda kemmu sabiħ dal-pocket. Kun nejt modof, tipo tejda kemmu weird. Imma jek xaġa sabiħa, kon niħu pjaċir nejda, nisallum il-ċaħat noqot nejt xaġa sabiħa. U darba minnom kena, tafin t-ġilet fuq xi ħaġa żgħira, eżempju, xi ħaġa li jew ma fimx jew ma fehmitx. U kon għamla eżempju għax it-teacher titkellem eżempju, u ħadet naqra liha. L-għada, il-pocket tagħha niftaħ il-loker u nsibu fil-loker tiegħi. U bdejn kif jista' jkun, u jien awtomatikament tilaqra għandek il-pocket. U jaħditni naqra hekk. Fimti ġifiri, I was bullied in a certain way li u kienu konsistenti ma daw l-affarijiet. Regolari, fimt? Il-bullying tijak ma kienx a verbal or physical abuse to a certain extent, imma kont aljenata jisek li ma kellek xbib li jisek dejjem trid tara min ħajja mill-ek stallet f'darek. Kif taħseb affettwatek in the long run li taħseb u tajt ta' kon żgħira tra l-iskola jiena ma kienitx imkien fejn kont immur niltaqa' ma' sħabi u nħu pjaċir jew tfinta. Dik, anzi, l-iskola jen vera inħobba l-akademija. Kelli support dejjem ta' teachers, il-teachers kont vera maħbuba ma' teachers, ġifiri. Imma ċertu, jekk naħseb eżempju fl-iskola fil-momenti, ovvjament tiġini l-istampi miex kont naħdi u situazzjonijiet, imma impazdet, ġifri I don't think about them. Li ninkwiet għallum il-ġurnata li għandi t-tifla li taħaddi minnom it-tifla, and I don't want that. Ovvjament, hemm ċirkostanzi li ma tistax tikkontrolla ma ċinkelli s-support għal-mami. Imma bat ikun hemm affarijiet li taħbihom. Għax nibgħid il-mammi għaddit minn ħafna ma nistax inti kont tgħidilha il-mami tiegħek. Ma kontx tgħidilha. Imma ċertu affarijiet kienet tinduna ma again I try to hide them u għalhekk jisni jiena xi jaħt żgħira. Fil-mentalità kien ħossni xjaħt żgħira. Inti ejjed nuża l-klim tiegħek xjaħt żgħira għax inti kif għadna kont ħobba ħafna l-iskola u kellek naħseb pjanijiet li tmur università, però minħabba problemi familjari li m'għandniex għalfejn għodu nidħlu fihom, inti kif spiċċajt l-iskola Kellim mur naħdem mill-ewwel. Kellek mur taħdem mill-ewwel biex Tuża sastejn jisna l-familja biex il-mami ma toqgħodx eżempju jekk għandna bżonn nagħmlu kanzunetta ma ninkwitax il-mami kif ħaġġib il-flus. Kont I will sustain ma art għax arti din għax inti biex inti tmur titgħallem tkanta, tibqa' titgħallem għax inti taf kemm tafat huwa biżejjed. Tibda taħseb għall-karozza. Jiġifieri huma affarijiet li jiena rrid bil-fors kelli naħdem. Imma tfal oħra ta' 15 u 16 sena l-aħħar ħaġa fuq moħħhom li għandi bżonn immur naħdem
għax il-familja tiegħi għandha bżonn u jiena ma rridx intaqqa lill-familja tiegħi, ġifieri inti ovvjament għalhekk xaħt żgħira x'kellek responsabilità fejn inti kont taħdem 4 jobs daqqa. Eżatt, u l-lum il-ġurnata nibdanejt jgħu zazax tal-lum imma kif jaqtaw album eżempju għaxe imorru l-iskola u fl-istess ħin jaħdmu. Tipo, ovvjament minni xedaw to judge someone, imma kont ngħid għalfejn għandhom jaqtaw album. Dak iż-żmien jiena kont naħdem 4 jobs u kollha b'tal-linja. It's not a joke. Ma kienux full-time, għax dak iż-żmien vera kien diffiċli biex isib full-time. Allura kont impjegata f'4 jobs, kollha b'hemm part-time. Imma laqwa li kont ovvjament naqla l-flus, għax jiena kelli bżonn il-flus. U illum il-ġurnata nħossni vera napprezza li bdejt mill-rut fl-aspet eżempju tax-xogħol, nħossni li nifhem iktar l-impjegati fl-industrija tax-xogħol għalfejn għax jiena bdejt mill-qiegħ, letteralment mill-qiegħ. Kont il-bieħ il-fruit sellers ġo sħana. I don't mind them imma I don't mind it għax it was an experience u xarta dejjem sibt xi ħaġa pożittiva li żomni hemm tant kemm kienet pożittiva. Li sibt xogħlijiet u mbagħad bajtaj maħjar u kont ma rridx nitlaqhom dawn l-affarijiet. Kont nispiċċa eżempju mur darba fix-xahar jew darba fil-ġimgħa xorta kont xtaqt nibqa' hemm. Kont isiba diffiċli biex nieqaf. Interessanti. Tifhem, u kull xogħol kien hemm min issapportjani tifhemni, ġifieri għalkemm kelli 4 xogħlijiet u dawn ix-xogħlijiet kienu wieħed eżempju li mbieħ il-frott mal-beach. Liħor kien ġo fast food restaurant. Kollox konna nagħmlu naqalaw iċ-ċippen, innatfu, inbijaw, inservu, kollox konna nagħmlu. U bat liħor kont ġo ħanut normali li jbieħ affarijiet bħal ħalib, ġifieri ara jiena f'ħajti kollox ħdiem tax biex taqla l-flus ma tridx toqgħod tiddejjaq fil-verità u l-mamma kienet tgħid li min jerfa' oftu mhux pastas jew kif qiegħed. Mhux ħanikkorreġik jiena. Imma il-verità kien hemm sitwazzjonijiet u mbagħad fejn kont nara tfal jieħdu sem eżempju magħna f'xi Eurovision jew hekk u kien ikun hemm daqsxejn momenti li ma kontx iridhom jarawni għax ma nkontx. Ara, inti persuna li naħseb minn daw l-affarijiet, minn daw il-xogħlijiet kollha, inti tallimt għatlimel għatlina tallimt ma niġġudika lil-ħadd. Però għalkemm inti tallimt ma tiġġudika lil ħadd, xorta hemm il-biża li inti tiġi iġġudikata. Eżatt. U fil-fatt hekk qed tgħid inti li ġieli kont tkun pereżempju ġol fast food. U neħed nejmtek. Neħed nejmtek nit ma jmux ħadd jarafni. Imma il-punt u li mhux il-każ għax jarfuni u għax qed nagħmel xi ħaġa ħażina, imma dejjem inġib il-ommi fil-picture u ngħid għax xi ħadd jara l-om jgħidu eżempju jaf jgħidu omma batita taħdem il-di u hawnhekk batita taħdem. Isu dawk il-biżat li l-ommi ma rridx impinġija forsi. Li forsi mhix qed tagħmel xogħla kif suppost, ha. Jiġifieri it was a constant worrying growing up daw l-affarijiet. But li naw nixtieq nagħmel appell li noqogħdu attenti xi kultant u meta nassumu xi ħaġa fuq xi ħadd għax li tara inti bajnejk u tajt jara dik hekk. Fil-fatt jien naqbes ħafna drabi u nispiċċa naħta fil-ċertu nies għax jikkritikaw li xi ħadd ngħidlhom imma inti fiex mela inti taf minn xi għaddejja. Jgħidulek eżempju wara dik kif intelqet wara fatt, mela inti taf minn xi għaddejja dik il-persuna. Forsi m'għandix għajnuna, forsi il-marelli forsi għandha xi problema finanzjarja li l-lum il-ġurnata forsi normali. Or xi marda jew xi kollha xi ħaġa li ma tafx minn xi għaddejja. Eżatt. Ġifieri jaħed, ma l-ewwel nuqmos għax ngħid I've been there, I know. You know, inti isek naqra people pleaser u tħobb tissallab int. Nijien xkultant li ħażin ninsa li nifsi basta nara l-ħadd ieħor ferħan. Jew naqdi bil-mod li jkun hemm bżonn. Ma mbagħad taqlaħħa. Għax meta tkun hekk. Taqlaħa xorta, ma mbagħad tħoss il-fulfillment. Ngħid nippreferi il-fulfillment u mbagħad tħoss il-disappointment, ma mbagħad tħoss il-fulfillment ngħid hekk ħassejt li għandi nagħmel, mela sew għamilt kajli li għamilt li ħassejt għamilt. Għax mbagħad jiġi l-element tal-guilt għax ma nkunx sodisfajt li l-nifsi x'inħoss li għandi nagħmel.
Umbat il-weġġa tiġi wara m'hemmx tagħmel. Xi kultant tħossok in control tgħid m'hemmx tagħmel and you stand your ground, u mbagħad xi kultant taqari li verament ħażin u tgħid m'hemmx tagħmel u like tħossok ħażin. X'messaġġ dejjem tkun ġoli. Ara, kif jgħidu bl-Ingliż, let's address the elephant in the room. Tajjeb, għax semmejnih darbtejn u ma semmejniehx fl-istess ħin. Inti tħoss li ħafna drabi li l-Kylie Colero, anke meta tmur forsi events, jintroduċuha bħala oħt Klinsmann. Eżatt. U inti lilek dik, by every right, tigdmek naqra. Jiena proud ħafna bih u jkun hemm sitwazzjonijiet li nkun strong li naċċetta ngħid iva għalfejn li hemm mbagħad ikun hemm mument li nibda ngħid imma jien għandi l-identità tiegħi, jien bdejt f'din l-industrija ukoll bħalu qablu tipo għalfejn għandi bil-forsi li tinkun klassifikata bħala oħt Klinsmann, I have my own identity, għamilt affarijiet orajt mhux bħalu imma differenti li huma I'm fulfilled with what I do, what I'm doing. Imma tħossna għarajk nejt istra, ma l-fejn dejjem irrit jiġi imsemmi xija f'kull event. Orajt, tinsemmuh issa wkoll, imma mhux b'dak il-mod. Kontekst, u fil-fatt ikun hemm anke sħabi jgħidu li l-allu reġgħu semmew aħuk il-Marelli daqskemm għamilt affarijiet inti sbieħ ukoll. Imma again, I'm proud of him. Dik mhix il-kwistjoni. Fimt imma li istra li l-Kylie assoċjawa dejjem bħala oħt. Klinsmann tagħmel li naqra. Għax isek tpoġġik dejjem f'del ħaddieħor. Eżatt, u jiena you are a person in your own right. M'għandekx għalfejn tiddiskrivi lilek bħala il-persuna li hija dik, oħt, dak, oħt, tifla ta'. Ġifiri forsi namlu naqra appelli minn issa l-qoddim. Kylie Colero. Eżatt. Full stop. Eżatt. ċaħġa li aħna diskutejna li xtaqna niddiskutuha ħafna f'dan il-podcast li għal-bidu meta ċempiltlek kelli nikonvenċik nara biex tiġi, għax ma xtaqx tiġi għal-bidu. Mantik xtort. U mantik xtort. Bella, inti għandek kondizjoni li għamilt naqra riċerka fuqha jiena wkoll. Alopecia areata. Areata. L-istatistiċi juru jisu xi 2%. Jisu għaw xi 160 miljon fid-dinja. U naħseb li l-statistics għadin ħżina xtant kemm hawn nies ibatu biha li I don't think it's correct. Mela, nispjegaw. Għara, pratikament, dan għal ma jafx, alopecia areata hija kondizzjoni li hija fuq immune system. Li taffettwa ovvjament ix-xar li jibda jaqa' patches u mbagħad jibda jerġa' jitla' jerġa' jaqa' x'imkien ieħor, jaffettwa l-eyebrows u mbagħad hawn alopecia li huma differenti. Eżempju, l-areata huma patches. Mbagħad hemm it-totalis li jaqa' kollox bl-eyebrows, is-suf tal-idejn, jaqalek fejn għandek il-hairs kollox jaqa'. U pratikament jiena l-areata għandi ġifri jaqgħu patches, xi kultant tkun tista' tikkontrollhom u xi kultant ma tkunx tista' tikkontrollhom għax jiddependi fejn jaffettwaw. U taffettwalek ukoll il-bordata. Taffettwalek ħafna, speċjalment meta tibda tara x-xahar jaqa', fejn qed jaqa' għax hemm naħit li inti tista' taħbi, sekonda nibżel niġi emozjonata. Hemm biċċiet li tkun tista' taħbi u biċċiet li ma tkunx tista' taħbi. Tgħidli għalfejn għandek taħbi għax in-nies hemm barra għadhom mhumiex edukati biżżejjed fuqha din. Għax hemm ħafna nies hemm barra li ma jitkellmux fuqha, allura ovvjament ħadtu itwal il-proċess biex xi darba n-nies jifhmu li dik hija alopecia u mhix marda.
U laqqas kieku jekk marda. Imma, eżatt, imma, in-nies min jina ħassejta din kif taqbattejt, ma noqgħod attenta il-klim li qed nuża. Inkun għat il-hairdresser, qed tifhimni ġifieri hija very challenging for me li tipo u anke nisembra u nifhem għalfejn forsi jsibuha diffiċli li jitkellmu dwarha din. U dak huwa li motivani għalfejn nitkellem minn barra fuqha meta darba kelli intervista u nitkellem fuq social media dwarha min jiffollowjani jaf li jimburdati mhux dejjem inkun kapaċi nitkellem dwarha. Għax fil-verità mhux dejjem tħossok strong u kapaċi titkellem dwarha x'inti mara x'jagħmilha sabiħa. Fil-verità, ix-xar apart il-karattru, imma x-xar hija xi ħaġa li n-nies jaraw. Fil-verità. Ara, bl-Ingliż let's call a spade. Tajjeb, jiena minni. Jiena x-xar jibiddil il-burdata. Full stop. Ara meta ltqajna, jiena u inti kellek date. U inti għatli ħirġa lejla u jien ħaristek għatlek le, għandi xarija tikraħ, għatlek għandi r-roots irtimur namilom. U rajtek taris lejja. U mort il-bathroom jiena u għat jien bis-serjetà. Għat jien għadni kif gergirt ma Kajli wara li għamilt satej inkellima u naf minn xiex qed tgħaddi u dak il-ħin ma stajx ngħidlek skużani imma nitolbok tiskużani issa għax dak il-ħin ħassejtni vera frivola. U frivola. Ma nista nassigurak li ma ċalija blebda. Ma ta' nżibdejt nejtu le, ma something that you look still good. Eżgur! Imma jina din li rritnajt in-nis li jarawna li xkultant naqbtu fuq affarijiet li najda li l-nifsi ta' ġifiri namel il-nervi għax xari mux jgħat tajjeb għaw minnet jgħalu. Eżatt, mbagħad għandi support system li thanks to l-Instagram u s-soċjetà barra li sirt għandi żewġ tieħbi pereżempju iltaqajt magħhom through social media. Ħabba li huma għandhom l-istess kondizzjoni tiegħi hemm min letteralment waqalu kollu allura dawk huma inspiring għalija meta narhom jimxu l qudiem ngħid illallu kemm għandi għalfejn nkun grateful and I look up to them. Jiena nieħu għata eżempju xi ħadd jarani jgħidli lallu xarek looks good. Nieħu għata jgħidli xi ħadd. No, li it isn't. Għax meta nkun qed nagħmel eżempju xi ħadd jiblow jgħalli xari. Naf kemm jgħid x'tip flima livelli għaċ-ċari. Napprezza li dak li jkun qed jgħidilli biex iġibni tajjeb, imma fil-verità iktar idaħħalni ġol ħajt għax inkun naf li kif il-level kif qiegħed. Jiġifieri ma nistax ngħidlek that you look good. Imma nibda u li għandek vera xarek sabiħ. Imma le. Femni. Le, hija ifhimni. It is quite difficult biex nispjega dil ħaġa. Meta, eżempju, jien ħadet l-frenza. Kif tajt il-frenza xtaqt look daqsxejn differenti għax ikun hemm ċertu hairstyles li tkun tixtieq tgħid ma li kemm nixtieq niġbed ċari toppu, illi ma niġbed ċari toppu. Weġġajt li qalbi kbira. Affarijiet żgħar li tgħid. For granted kulħadd jaqbad jiġbed. Eżatt. Eżempju jgħidu li inti għandek wiċċek sabiħ, kieku tiġbru xarek mhux ħajja u ġo qalbi nibda ngħid. Nixtieq, imma ma nistax. Allura, u xi kultant inkun strong li ngħid, isma' jien ma nistax għandi l-alopecia, il-cowgirl, xi kultant. Imma mbagħad xi kultant ħossni nkun irid imwerża għax mhix xi ħaġa li tista' tagħmilha xi ħaġa din il-condition issa tiegħi ġiet kronika xi li biha. Allura, bħalissa eżempju tinsib modi kif nista' naħbi il-hair loss li għandi, allura qed nisprejnjaw il-ġemp bil-kulur biex għalli naqsek tinfiret il-frenza mimma x-xara li nqas ma jagħtix daqshekk flajn. Għamil żmien nilbes il-wigs imma
mux impilli jgħidulek tilbes il-wigs, mux dejjem tkun faċli jina li jgħan nilbes wigs, għax inti il-wig vera trid kien biex vera trid tamela sewa. Mbagħad tiġi konxja li qed tidher li nisa tiħarsu lejk. Meta kont nilbes it-turban kien hemm xi ħadd jgħidli inti dejjem bit-turban allura, u mbagħad jew isib il xi ħadd jgħidlek ara mela inti qed tilbes bħall-Indjani u ħafna u xi kultant ma jkollix aptitom dawn l-affarijiet għax inti tkun Inti tkun tiġġieled bihom. Allura jiena naf li hemm barra nisbali u qed jibżaw joħorġ għax jisibu dawn l-intoppi. Imma fil-verità l-intoppi jisibhom kulħadd. Jekk ma tkun xarek xi ħadd ħajjidlek fuq il-figura u jekk tiħxinni għax jgħidulek għax ħxintek għax terqa' jgħidulek. In-nies dejjem ħajjgħidu xi ħaġa, imma mbagħad kemm jistali, kemm inti tkun strong u lesta għal dawn l-affarijiet, imma xi kultant il-verità jien għadni m'iniex lesta biex nafaċċjhom ċertu affarijiet. That was the reason għalfejn jiena meta batli ħadd pjaċir u fl-istess ħin ma ħadx pjaċir għax qed allura rid nerġa' I wasn't in that mood to speak about alopecia. Għax kienet għadha kemm waqt il-frenza. il-frenza. Biċċa mill-frenza sew jiġifieri. Imma fis-sens it's not a joke u fl-istess ħin rid nagħmel kuraġġ u thanks to you. Li ngħid isma' jien diġà tkellimt fuqha din il-ħaġa għalfejn m'għandix nerġa' nitkellem fuqha. Ir-raġuni li tant kemm kienu kellmuni u għadhom ikellmuni kważi kull ġimgħa nirċievi SMS. Meta tajt ikellmuk jiġifieri n-nies li qed jaraw it-tfal tagħhom isma' nara peċi set jaqgħu x'l-aħjar li mur għand dermatologist. they reach out. They reach out, Iva, they reach out. U daqs kemm inħoss li ngħid il-lallu kemm hawn vera u nies qed ibatu, tfal żgħar ikollhom l-alopecia, it's not a joke. Hemm bżonn iktar awareness anke fl-iskejjel. Ħalli dawk it-tfal hemm x'għandek, x'jiġifieri tgħid ja hemm x'għandek. Kien hemm parent darba batitlaqt għax l-iskola qaltilha waħda lit-tifla. Irridu nibdew minn żgħar nedukawhom it-tfal. Kemm jekk għandhom l-alopecia u kemm affarijiet oħra. Eżempju, jekk hemm xi ħadd basic li daw titgħallimhom suppost minn meta tkun żgħir. Xi ħadd għandu disabilità, tibqax tħares lejh. Huma affarijiet li jiena inħoss jisu bħal stalletti il-ħin kollu. Għalfejn dawn l-affarijiet ma nedukawhomx minn jkunu żgħar, u tiġi mid-dar mhux mill-iskola biss, mid-dar ukoll. Ma nitqux bl-affarijiet. Anzi nitalmu minnu mentu we need to be grateful nitolbu l-mulejn nidulu l-laqwa li tajtna s-saxħa. Għaxik l-importanti, s-saxħa. Issa fil-verità, ix-xar. U hekk. Imma is-saxħa l-importanti. It-tfajla ta' Mark organizzat ikla ma' sħabhom fl-okkażjoni ta' eluq sninu. U dan Mark. Evita li ġrilek bħal Mark. Jekk trid torqod sew bil-lejl. Mattress Collection. Ara, naf li forsi ħafna ħajgbu iva ma b'saħħtek, naf, ħafna nies ħajajdu kif qed tajt inti l-aqwa s-saħħa, għaw min waqalu kollu xaru, għaw min waqalu xaru ħabba l-kimo, jiġifieri jekk dejjem għandu jqabbel xi ħadd is-sitwazzjoni ma' sitwazzjoni oħra, dejjem hemm xi ħadd għar minnek, dejjem. Imma ma tistax ma tivvalidax sitwazzjoni għax hemm sitwazzjoni għar, għax inkella l-ebda sitwazzjoni qatt ma tiġi validata. Jiġifieri naf jiena li s-saħħa hija l-ewwel u definittivament qabel kollox. Però jiena nirringrazzjak ħafna li ġejt hawnhekk titkellem fuq is-sitwazzjoni tiegħek, mara li għandek mux ħanuża il-kelma li għajdu l-Malti, imma strong ħafna għaxina nametti ma nafx kif kont inkun kieku għandi edha fi situazzjoni tijak, nispera li kieku għandi s-saxħa tijak. Tajnek u kol, ta' meta titkellem, ħassejta enitni. Meta titkellem u tħossok fil-right mood, għax dik importanti, li tkun fil-right mood. Meta najdu mood, edin nitkellmu il-livell ta' self
esteem Confidence. and confidence li tkun U fiha. l-enerġija, xina l-verità tant kemm inħossni b'enerġija u nipprova nżomma nħossni b'enerġija tajba. Li xi kultant inħoss peace meta xi ħadd jgħidli jixtieq l-enerġija tiegħi. Għax jiena kemm il-darba ħatibqa' tagħti enerġija tajba u mbagħad inti lilek ituk enerġija mhux daqshekk tajba jew li għandek bżonn, allura mbagħad nidbiet. Dak il-people pleasing qalbi li tieqaf. Fimt, eżatt. Unħossni guilty għax nidbiet imma ngħid xi kultant irid inkun selfish u nieħu li l-nifsi. Għax imbagħad niġi drained. U nibda ngħid marelli minn ixjien. This is not me, għalfejn qed inħossni eżempju daqshekk tqila nħoss peace. Għax dejjem nixtrob l-enerġija tan-nies u mbagħad l-enerġija li nagħti jien right. Inħoss li qed nagħti pjaċir eżempju l ħadd ieħor billi nisimgħu billi intihom affarijiet qed nagħti enerġija tajba. U mbagħad lili ma tkunx daqshekk enerġija tajba. Weġġaw ħafna nies u ent. Imma fimni, tweġġaw u fil-verità kulħadd jgħaddi mis-sitwazzjonijiet, eżempju, imma nerġa' niġi fil-rigward tal-alopecia, I'm grateful minix qaddisa, il-verità. Imma nemmen ħafna bil-fidi. Li kont ngħidlu l-mulej kon ngħidlu ġesu. Kull marrit minn xahar is-sitwazzjoni ta' xahri kien meta kont ħadd il-vaccine tal-COVID mhux qed ninsulenta xejn, imma xahri kif ħadd il-vaccine sploda bil-hair loss. Jiġifieri il-hair loss għamlet impatt kbir, like ma bdejx il-laħħaq. Fis-sajf u mbagħad iqoddiju clip-on extensions għax bil-fors kelli nilbes il-wig. Kif tħossok meta tara x-xar fidejk? Ma narax xar, dik il-misteru jien ma kontx nara sa xar fidejja. Meta mmur biex naħsel xari, nibda nitilla l-waqat li roqaw, jew mmur għand il-ħarżet li kajli l-lallu hawnhekk waqalek kollu. Ix-xar tant kemmu light kif jaqali ma tindunx. Ma nindunax. Ovvjament f'nofs is-sajf bil-parrokki. Qed ngħidlek kont imut kien ikolli xi gig ta' xi satejn, immur fil-break, jien qatt ma ħadd break f'satejn meta ndu, imma kont immur, kun nidhom ammur sal-bathroom, 5 minutes, inħok kienu ħok xari. Ta' kisħana kollu nerġa' nilbes il-wig, tibda tħokni ma' kullim, kienu real hair, please note. Mbagħad nerġa' nilbes it-turban għax kont inkun konxa li xi ħadd jew li ħadd ersaq li l-wig jew taf kif. Imma l-qara li kont ngħidlu l-mulej parti fis-sef kont ngħidlu ġesu jekk jogħġbok, ħalli li xahar li nistaminaw jew minn hemm naħbuh bil-clip-ons u hekk sattiċ. Mbagħad wara għamel it-trid għax kont nibża li r-raġel tiegħi ħajżewweġ waħda hekk. Fis-sens. Xi ġifieri ħajżewġ waħda hekk? Fis-sens li tkun għax inti trauma jien għaddi biha qed ngħaddi biha ma fl-istess ħin ir-raġel qed jgħaddi minn trauma wkoll li jarani bil-mows li jarani hekk. Imdejqa fl-istess ħin qed nipprova nkun happy biex jiena quddiem u nidelli it's okay, I'm going well, ma fil-verità ma nkunx. Allura bdejt ngħid imma l-inqas ħattieġ għalih inkun u anke jiena good mood. Għax inti lem tħares ibda tgħid ara, jiena naħares b'mod li ngħid ir-raġel tiegħi jrid li jarani pretty. Għalhekk aħna nisa dejjem nagħmlu l-affarijiet biex ir-raġel tagħna jarana sbieħ apparti li inti tagħmel għalik ukoll biex tħossok tajjeb. Imma fil-verità you want to please your partner as well. Issa jiena r-raġel tiegħi ma kellux problema b'daw l-affarijiet anzi vera jtini support. U kien jgħid li jiġri x'toqgħod tibqa' tieħu l-affarijiet. Tipo laqwa li tkun b'saħħtek ix-xahar doesn't define you kien ġab li kuraġġ. Imma fil-verità xorta ma xtaqx li nkun li xahar ma jkunx jista' jiġi maniġat bil-clip-ons, qed illallu fit-tiġ ħa nispiċċa jew nispiċċa ma nilbes xejn, jew kellha ħa nispiċċa nilbes wig u l-wig tħokkni u tqabbadni l-fawar. Imma mbagħad il-mulej jiġifieri vera dak iż-żmien vera kienet jaqali b'xahar u thank God we maintained it with clip-ons u fit-tiġ għall-inqas iżewweġ bix-xahar. Li kont kontenta u sajt inkun manageable jiġifieri. Xi trattament taw jiġifieri? Ara, jiena meta kont mort hemm trattament eżempju tal-injections ġol iskalp u ointments, iżda dawk ili nagħmilhom. Imma mbagħad hemm limit kemm tista' toħodhom, hemm min joħodhom u jaħdmu, jiġifieri dawk hemm barra li qegħdin hemmhekk. Ovvjament dejjem sik dermatologist ħalli jtuk professional advice għax mhux kulħadd kull min taqlu patch jiġifieri alopecia għax dik importanti mhux bil-fors.
Imma trattament tiegħi tal-alopecia areata kienet li tuk ointments u fl-istess ħin ikollok il-injections ġol scalp biex jgħinu ix-xara tikber malajr. Imma mlimit kemm tista' tagħmilha issa. Kemm iddum biex tikber malajr? Kemm iddum? Le, ifhimni, again, mhux kulħadd l-istess, imma It's not overnight, eżatt, jekk l-ispen eżempju hija supposta 3 xhur inti qed tnaqqas iktar minn dawk it-3 xhur biex tibda terġa' titlalek. Imma again, no, ma tafx, għax mhux dejjem l-istess, ikun għamil żminna il-ħin kollu ninġektja fl-istess naħa u ma rrid titlab xejn. Ġifieri mhux imbagħad wasanna f'punt li tant kemm irqaqet il-ġilda dejjem bl-injections għaddejjin li l-iskalp ġifieri. Li dermatologist qalt l-isma' ta' nixar nwaqfuhom. Mbagħad kelli nieħu trattament ieħor mill-isptar Mater Dei kienu pilloli u kien hemm ħafna side effects fuqhom daw li eżempju jekk ħan nibdihom irridu naraw kemm ħandummu kieku biex nippjanaw forsi għat-tfal. Kien hemm ħafna side effects, insomma kellim ta' mar-raġel tiegħi u jisu ma xtaqx li noħodhom daw. Mbagħad kien hemm trattament ieħor ta' pilloli li ma kellhomx affettwat li ma jaffettwawx pregnancy, provajthom u bdew jaffettwaw l-nervituri. Mbagħad ma nstajtx nibqa' fuqhom, so mbagħad ma nieħu xejn, nipprova nżomm ruħi aljenata biex kemm jista' jkun ma noqgħodx naħseb fuqha biex ovvjament ma nibqax nistressja lili nifsa ġi jgħidu li qed kos stress. Tiġi mill-istess. Inti hemm kellek żmien l-ewwel darba li ndunajt? Kelli xi 8, jien bdejt żgħira biha. Bdejt żgħira. Bat waqfet, mbagħad reġgħet bdiet, mbagħad waqfet, mbagħad reġgħet bdiet u issa dejjem biha. Drat fuq, id-drat. Ma rridux tiftidra, ma drat. Ġifieri l-iskola, kif kienet jekk tmur lura dak iż-żmien l-iskola meta kont tgħid waqtlek l-ewwel biċċa kont tagħti importanza u dak iż-żmien żgħira mhux daqshekk importanza għax wan kienet żgħira. Allura se qed tinħeba. L-ar meta bdiet tiġi importanti, meta bdiet taffettwali kif nidher għax skont fejn tkun. Eżempju meta tlek l-isplodit l-alopecia fi żmien il-COVID kienet fil-Crown Area. Fil-Crown Area ġejt tisni daw. Franġiskani. Issa nidħaq vera kont mdejqa fuq nidħaq imma kont hekk. X'ħad tagħmel biex il-Crown Area taf kemm. Imma meta bdejt nilbes il-wigs. Dak iż-żmien x'qed tagħmel? Jiena eżempju l-verità jiena peress li għaddejt minna u issa minn hawn jew minn hemm b'xi mod qed nimmaniġġja sissa għax għada ma nafx, ma sissa we can manage it some way or another. Għandi wig preparata biex just in case inqala xi ħaġa naqbad u nilbes il-wig. Wig preparata jkolli. Di tal-wig żgħat li ħafna nies li jikdbulek. Isibuha ħafna diffiċli biex jaslu għal konklużjoni għal proċess li jmorru jixtru wig. Anzi llum il-ġurnata hemm ċertu content creators li m'għandhomx alopecia u m'għandhom l-ebda kundizzjoni u jilbsu l-wig. U dik vera nieħu pjaċir nara biex għall-inqas tiġi trend li it's okay to wear a wig. Għax mentalment tiskanta ma ħsibtix li ħad tkun daqshekk diffiċli biex tasal tixtri wig. Anka ktejt il-ħabiba tiegħek eżempju tgħid daħ nixtri wig, tgħidlek mela x'għandek. Hemm dik isa l-assoċjazzjoni eżatt li dak li jkun jibża jgħid li jixtri wig. Jiena hekk meta noqgħod naħseb ngħid ġifieri għalija ta' wkoll, ngħid imma għalfejn inti għandek alopecia waqgħetlek il-frenza u bil-fors hemm il-bżonn li tagħmel minn kollox biex tattija. Għax ħatoħroġ u n-nies ħajħarsu lejk. Għalfejn in-nies ħajħarsu ġifieri qed nitkellem u naħseb fl-istess ħin, ġifieri għalfejn jiena bħala persuna nara persuna bla xar u rrid inħares leha. U għalfejn qed inħares leha qisha dik x'għandha, imma għalfejn dik x'għandha. U għalfejn int kważi xi ħaġa li ġiet fuqek ma kkawżajtix int, issa jekk ġi stress, jekk ereditarja, jekk però inti qisek there is ħanuża l-kelma bl-Ingliż għax bil-Malti di taf kemm ili nfittxa ma teżistix. There is shame
isn't there shame li before trittatti because there is shame għax ma trid ħatares lejk. Imma fimni anka inti biex tħossok tajba. Jien xi kultant ikun hemm min jgħidli inti daqskemm għandek wiċċek sabiħ inti jekk anka jekk tqaxxru tkun sabiħa. Imma mhux il-punt ta' sabiħa, il-punt li I'm grateful li jgħidu li hekk. Jiena narani all right, like it's okay. Imma jgħidu li għandi wiċċi sabiħ. Allura ngħid jekk jiena ħanqaxxru xahri le m'iniex kapaċi at this point of time f'ħajti li ngħid as long li I can manage it. You'll manage. I manage. Imma mhux li ħalli mbagħad meta nasal f'dak is-sitwazzjoni mbagħad nilħaq nipprepara l-moħħ u nagħmilha jekk hemm bżonn. Imma at this point of time le m'inhiex. M'għandix għalfejn għalissa li nasal f'dak il-punt. Imma mbagħad fejn nidħol xejn kien hemm instances li kien hemm wieħed popolari insomma tnejn popolari għax suppost iltaqa' ma' ħafna nies din il-persuna. Kont qed nagħmel xahri u qed narah minn wara għax inti tkun korxa. Għalkemm ma niddejjaqx nagħmel xahri bla alopecia u bil-pexxis jidhru, imma mbagħad tkun korxja. U noqgħod inħares minn mera u nara wieħed iħares lejk. Hekk, dik. Dak il-ħin kont naqra hekk bil-modi sinni dinosaur u għetlu dik alopecia reata qatt ma rajt bħala di. Jien mbagħad biex ma jaqax għaċċajt għalli kelli fl-eyebrows qedlu kieku kellek ma kontx tirraġuna hekk għax wiċċek tkellem. Jiġifieri xi kollok tgħidilhom in-nies kieku qed jarawna. One again li il-point of all this li ma tridx tiġġudika rit-tieqaf u taħseb. Jiena anka meta nara xi ħadd togħlob, jien ma ngħidlux proset kemm olobt, mela naf minn xi ġadda dan. Jien tant kemm għaddejt f'sitwazzjonijiet f'ħajti u perjodi differenti f'ħajti li noqgħod ħafna attenta x'ngħid lin-nies. Jekk narah xi ħadd ħxien mhux ħanidlu oqgħod attenta kemm qed tiekol inti jew kemm qed teħxin, I don't say it. Forsi mhix kapaċi dik il-persuna li issa tagħmel diet għanda situazzjoni f'ħajta jew għandha tojrid slow, il-marelli kemm hawn affarijiet. Tittoqgħod attenta nikdem il-sieni, nieħu żewġ nifsijiet. U aħseb dik is-sinjura jew dak is-sinjur minn xiex għadda taqbad xu tfajjar jew tiġġudika l xi ħadd. Prova kun iktar sensittiv lejn il-proxmu. Jekk inti ġejt physically tidher tajjeb, bless it għax għadha pitada ma tafx. Għadda tkun int, l-ħajja jekk. L-lum titħab xi ħadd u għadda tiġi fuqek. Xi toqgħod attent. Dak huwa l-messaġġ. Ma niċċassawx. Eżatt. Għax tweġġa persuna minn ikun għadda tweġġa. Chloe. Tifla. Kemm għandha żmien? Ħatalaq 7 months. Tikber qiegħda. Kif inbdilt? Timbidelu, għax kull ħaġa li tagħmel tħoss tgħid ħa nagħmel din, awtomatikament jisu moħħok il-filtering ta' moħħok jinbidel. F'ħajtek jinbidel, qabel ma kontx nifhem meta kienu jgħiduli hekk. Imma ngħid jekk ħa nagħmel dan il-podcast ħa tiġi affettwata b'xi mod binti u taf għax veda għamiltlek il-voice clip ħafna ħsibijiet ġew moħħi. Ekku, timbidel. Semmejt li għax ma jmurx it-tifla tkun bulid. Taf li għatli ekku. I know, what I told. U għatlek kemm għandha żmien. Għatli 7 xhur. Għax I've been there, I know. Għatlek Kajli, 7 xhur. Dak il-ħin kont f'mood li li ma flaħt ma kellix abtit nitkellem, għax again, dik il-realtà ma kellix abtit nitkellem u thank God il-following ta' Instagram drawni. Nejdrom illum ma kellix abtit nitkellem ta' għalek ma kellimtkomx. Jew il-bieraħ, sorry for the lack of stories, ma kellix abtit nitkellem, ma kellix nejdilkom, x'għed nejdilhom. Fint, jiġifieri that's how Ma dik l-autentiċità li jasabiħa wis fik. Imma dik ir-realtà billi tajja fil-ħajja ħadd toqgħod tara n-nies il-ħin kollu hekk, mhux vera, mhux dejjem hekk. L-ħajja diki fl-istess ħin sabiħa wkoll għax kemm il-darba tkun ġolli l-ħajja. Fimt, mbagħad tittaqdef għal xi ħaġa. U it-tifla bidlitni b'mod li ġejt terġa' aktar thinking about these things.
anka jekk eżempju nara mara u nara successful u bit-tfal, għalija dik hija inspiring, mhux ngħidha li hija inspiring li nħares il qudiem u ngħid illallu she managed to do that. Mela noqgħod ma tafal fejja x'għandha lajnuna. Tajt mela inti taf minn xi xaddiet biex waslet tkun successful. Eżempju, jiena fis-sena tal-masters. To be honest, kien hemm momenti li qtajt qalbi ngħid Morelli x'qed nivvintaw bit-tifla u kif ħallaħħa u max-xogħol. Imma s'issa nista' ngħid għallum qiegħda l-aħħar sena, l-aħħar push. Mhux qed ngħid li ma ġbajtx għax taqallajt illi 7 snin skola b'kollox biex I achieve what I dreamt as a child. Li ma stajtx tagħmel. Imma ngħidejja kuraġġ għandi t-tifla ħalli għadu pattita meta tikber ngħidilha I managed to do this minkejja l-ostakli kollha xorta rnexxejt il-mod li xtaqt. U għad taraw xi ħadd successful ukoll. Tejrux għalih, ma tkomx għalfejn għandkom il-kwalitajiet tagħkom. Ġast apprezzaw x'għandkom intom qudiemkom ma xi kultant napprezzaw il-ħadd ieħor li lek nifsek ma tapprezzax tinsa x'għamilt u fejn wasalt. Imma ammira u acknowledge għax inhu pjaċir infaħħar, acknowledge għax li jkun japprezza. Kylie, kemm inti tifla vera autentika u ċerta li t-tifla tiegħek la tikber ħares lejn il-mama u kieku taf kemm ħatkun konfidenti u ħatkun għax inti ħatti għal-konfidenza lila li meta tikber ħares lejk u ħatajt dik ommi and she's going to be so proud of you. U li ġejt hawnhekk u bwiċċek il-qudiem kxiftinna naqra u rejtna ftit u għattinna u poġġejt lilek innifsek f'pożizzjoni vera vulnerabbli. Jekk 10 snin oħra sħab it-tifla they're going to bully her ħanajdlek. She's going to look at them u tajdilhom dik ommi mawx bħala u waqta kemmi mara soda. Għax għandek biex tkun proud, għax ftit huma n-nies li huma kapaċi jitkellmu fuq is-sitwazzjoni tagħhom biċċhom il-qudiem kif tkellimt inti. Għax jiena lija the biggest strength is in showing your vulnerability. Tapprezza wkoll. Jiena napprezza xi ħadd ġenwin fuq Instagram eżempju għax u jkunu jafu ta' iġibek xi kultant. Ħażin, għax tibda tgħid il-more, jekk toqgħod tagħti każa u l-affarijiet u nibda ngħidlek qed indarruhom il-ġenerazzjoni żgħira. Kollox perfett. Kollox perfett, possibbli. And I don't want that. Fil-fatt jiena anka social media mhux waħda l-ħin kollu attiva. Għax anka ċertu vibes li jġiblek, jisek dejjem you need to compete, to be better, jisek tagħmel x'tagħmel xorta you're not satisfied. It's never enough. It's never enough. Allura jiena ġejt cut this crap. Do whatever you feel like. Jekk m'għandek xab li tippostja ma tippostjax, jekk ir-retratt il xi ħadd moġbux ma jaħdimx miegħi mhux problema. But that's me. Tifhem. And it's very beautiful. Ħafna. Għandek fan ġdida. Tajjeb, jagħmiltlek follow. Okay, jagħmiltlek follow lura xaru kaza askot nifollow jak. X'farijiet żgħar. Però ħanaraw f'xi festival. Jow għabduk naqra l-ansjeta u xatli. Nkun onesta, jiena l-festivals vera joġbuni. Unniħu pieċir nara kantanti li jiddedikaw ruħom għal daw l-affarijiet. Imma jisu l-vizjoni tijaj huwa differenti għal-kem jien joġbuni ħafna l-festivals. Inħossni li jiena id-daħlun iktar f'ansjeta f'ħajti. Ansjeta għalfej għal-preparamenti u jiena bħala persuna li jiena overthinker immens ta' kif ħatiġi l-performance u jiena meta kienni kolli festival dejjem kont inħossni bigrizmejja. Bigrizmejja joġawni u l-performance. L-ansjeta u. Iva. And I worked on it through time u istra xi kultant ma nkunx kapaċi nikkontrolla xorta. Imma mhux ħanejt li qatt mu ħanieħu sem il-verità. Se ngħidu l-Emil jiktib dak kanzunetta. Waħdimt miegħu Levil. Tara x'għamiltem.
Imma l-verità, jiena tant kemm hekk li meta kien ikolli festival u nemmen ovvjament fil-kapaċitajiet tiegħi. Kif nasal biex inkanta live ġo competition? Leħni ma nħossux l-istess bħalma jkun F'gig, per eżempju. Li għamlu ħabta kienu kun hemm min nies jgħidu li l-Madoff kemm improvjajt. Għax kienu jismawni f'xi kompetizzjoni. U leħni kun differenti ma jkunx l-istess. U ninħara għax ngħid jiena leħni. Daku. Qed tifhem, jiġifieri I'm working on it. Work in progress. Imma l-verità, ma mbagħad jiena I'm grateful I do things that I love, jiġifieri nieħu pjaċir, nara n-nies jieħdu pjaċir inkanta ġo xi tiġ, ġo xi wedding, ġo wedding mass, ġo gigs, hekk nieħu pjaċir, I'm fulfilled. Imma nixtieq challenge li ngħid istarna xili u tajt performance kif xtaqt jien għax jiena mbagħad on repeat hawn nitgħallem mill-iżballi jiena lili nnifsi hawn min jiddejjaq lilu nnifsu. Imma jiena nieħu pjaċir nara lejli nnifsi għax ngħid ara darb'oħra konna nagħmel hekk. Nikkritika ħafna lili nnifsi, ħafna, jiġifieri dal-programma blaħna raħxi 10 darbi. Aħjar ħattella l-views. That's it. All right, I will. Ma dubju. Però naħseb li narawk naħseb li il-work in progress xi darba ħajwaslek biex anke forsi tagħmel dik is-sfida miegħek innifsek li tajt ara parteċipajt and I got over my nerves and my anxiety. Eżatt, u qed ngħidha di l-affari għax hemm kantanti naf li jbatu minna di u forsi jdejqu jitkellmuha, imma I'm quite open min jafni nħajti ngħidilek f'sekonda. Fint jiġifieri ma niddejjaqx nitkellem dwar għax it's okay, tqabbadni anzjetà mhux kulħadd l-istess. Hawn min jixtieq jkollu ħafna xogħol eżempju gigs u jkun jieħu pjaċir mbagħad ġo competition imma mbagħad gigs ma jkollux daqshekk. Aw min ikollu ħafna gigs imma mbagħad competition ma tkunx daqshekk għalih jew taf kif jiġifieri hemm kollox il-bilanċ ma tistax ikollok imbagħad kollox. Dik il-ħajja ma jistax ikollok kollox and you need to be grateful of what you have. Brava. Grazzi ħafna Kylie tal-li ġejt. Thank you inti tal-istedina. Jalla qalbi. Il-positività ma bdiċ iddur li għandek tibqa għal ħajtek għax il-vibes li tagħti inti huma hekk they fill a room. Thank you. Anke tajt sija għalek ma dejjaqx nitkellem miegħek suppost kien meeting ta' sija u domna xi sa vera. Għaddi ċempel. Vera. Fejn qiegħda? Ħodni hawn ma' Mellin. Ħodni hawn ma' Kylie. Però nista' ngħidlek li vera sabiħa u sabiħ xarek. Nista' ngħidlek imma minn qalbi. You look great. So whatever you're doing, tajjeb, you look great. And that's validation. Okay? Minix qed ngħidilek biex inti ħossok whatever. You look great. Għax naf li tipprova ħafna imma you do look beautiful. All right? Thank you. All right. All right. Okay. Thank you. Mela, jina għek għandi fwiħed, The Icon by Antonio Banderas, grazzi li l-Taġbix Perfumery. Isa, hej, thank you ħafna. Nħobba mill-fejja. Għawek għandi naqra ornament zar. Actually, dan perfume diffuser. Ux. All right. Kelli nitċekja. Nitfaw dawk li stikkek issa, u msomma, u jkun ifuħ, u għek. Kun ifuħ, grazzi li l-Valletta Glass, importanti. Lallu, kemm? Di ta' għares law. Mela, għek għandek trattament, tobba mek il-trattament il-messagġi. Mus għandek il-tifla hija ħalli għamma raġel, xismu raġel, laqas menja Clint. Hi Clint. Iħu paċenzja. Iħu paċenzja hija, iħu paċenzja hija, nasejna naqra trattament, tajjeb. Jgħid li mur ħalli nikwit id-dar. Jgħid li tivvinta lix, niġi miegħek. L-ispa, għax miskin ma teħx torti xolti għaw xefu għek, li nkollu bil-wifqa, un-bad biex niġi nejdlu għeja ħud l-content, eżempju. Tajrek, mela, Clint, di sejra naqra sal-majoka tajjeb, ħatħallik naqra wahdek. Sorry, sorry, not sorry, anyway. Thank you. Tibsa. Għamlek jisek Christmas għade. Iva, mela, u għawek għandek Kimbo Coffee, sorry. Ħalli li tada l-qalbi. Mela, għawek għandek Kimbo Coffee, għara
namlu naqra kafe issa xi nispiċċaw il-podcast. Grazzi lil Farces Beverage Imports. Lallu, proset ta' vera. Ġimna la ġejt, taraw. Ma kontet nistenna xejn, ġejt minn qalbi u vera napprezza, vera apprezzajt. Thank you. Thank you ħafna. Thank you. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi il-Herba Ellison, il-Gabivella għal-makeup, lil Morgan għal-ħwejjeġ u Luxona sas-sett. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Ferrara Casa, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Kimbo, distributed by Farces Beverage Imports Company, Pizza Hut, Valletta Glass, Majoka Spas,